Reazzjoni jibsa mill-President Emeritu Mary Louise Colleiro Preca wara li l-Gvern baqa' dej bl-emenda l-kodiċi kriminali li se tiftaħ bieb għall-abort f'pajjiżna. Diżappuntanti kienet il-frażi li użat Colleiro Preca biex tiddeskrivi l-vot fil-Parlament għalkemm insistiet li xorta qed tittama li din il-liġi tiġi emendata. Diżappuntata ħafna għaliex kont nistenna li jkun hemm aktar diskussjoni man-nies li kienu qegħdin irresqu proposti, jiġifieri qed ngħid għal ħafna tobba, għal ħafna psikjatri, ħafna nurses, civil society organizations u akademiċi, ġifiri, u wkoll ċittadini li kienu qed esprimu ruhom, rajt forsi mhux fid-der jew mhux fejn wieħed jinstema' ma bla dubju ta' xejn kienu wkoll qegħdin. Allura jiena dal-istadju nħoss diżappunt, però min-naħa l-oħra qed nipprova jkolli t-tama biex fl-istadju ta' meta tiġi marbula il-liġi nittamaw li jisiru l-emendi jingħata widen lil dak il-ħafna proposti li saru biex mhux li ma jkunx hemm ċertezza legali fejn tidħol il-ħajja tal-mara, imma fejn hemm il-kwistjoni tas-saħħa ma tkunx miftuħa bera b'dal mod ħalli ma nagħtux lok li verament il-bieb ikun infetaħ għall-abort f'pajjiżna. Min-naħa tal-Gvern id-deputati kollha li kienu preżenti għas-seduta parlamentari ta' tnejn kollha vvutaw favur din l-emenda bil-Ministri qed jibqgħu jgħidu li dan mhuwiex abort. Kif ħadd tispjegalhom lin-nies li inti l-bieraħ ivvutajt favur l-abort? Jiena l-bieraħ ma vvutajtx favur l-abort, l-emenda mhijiex emenda tal-abort. Però professjonisti mediċi u anka entitajiet favur u kontra l-abort qed jgħidu li huwa abort. Jiena professjonista mediku wkoll. L-emenda tal-bieraħ m'għandax taqsam xejn mal-abort, semmaj l-emenda tal-bieraħ qed tħares lejn dak li huma prinċipji bażiċi fosthom il-ħajja u s-saħħa tal-mara. U allura jiena nemmen li dik hija emenda li hija favur il-ħajja. Ġifieri qed tmeri l-professjonisti mediċi. Kellek diversi professjonisti li taw l-opinjonijiet tagħhom varji. Il-prinċipju ta' dell-emenda huwa illi n-nisa tqal li jkollhom problemi serji, problemi li jipperikolaw ħajjithom u t-tobba u n-nurses li jieħdu ħsiebhom ikunu koperti minn kif taqbad tajda, sorry, mill-kriminal. It-tlieta li l-Ministru tal-Anzjani saqsejnieh għaliex il-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu b'din il-liġi iżda hu qalilna li jinsab perswas li mhux se jkun hemm abbużi. Anke jekk qed jgħidulek li huwa abort qed tibqgħu tinsistu li mhuwiex? Le, l-ewwel nett din l-emenda issa daħlet fi stadju ieħor ta' studju u stadju ieħor ta' twikjar. Ġifieri jiena perswas li fl-aħħar mill-aħħar aħna il-Gvern tagħna jrid isalva l-ħajjiet u ineħħi l-abbuż. Ġifieri dawk il-professjonisti li qed jgħidu li huwa abort huma qegħdin skorretti fil-terminu tagħhom. Le, jien m'inhiex ngħid hekk. Intant fl-aħħar sigħat l-organizzazzjoni Doctors for Life irreġixxiet għal voti li tieħed fil-Parlament u dak li seħħ barra il-Kamra tar-Rappreżentanti meta d-deputati tal-Gvern ivvutaw favur bit-tobba jgħidu illi ma tistax tkun favur il-ħajja u tkun favur l-abort.